Ninsab hawnhekk ftit qabel il-provi ġenerali tat-tieni semifinali tal-Eurovision Song Contest ħdejja ċensu u Franz fil-fatt huma żewġ missirijiet gburin għax iliex it-tfal tagħhom il-qagħda fil-fatt se jkunu qed jieħdu sehem fil-Eurovision Song Contest bħalissa dejjem bil-provi ġenerali. Kif tħossukom hekk il-fatt li t-tifla tiegħek Christabel se tkun qed tieħu sehem fil-Eurovision naf kemm xtaqitha ħafna u fl-aħħar irnexxielha li qiegħda fuq dan il-park tal-Eurovision. Bħalissa tkun naqra stressjat, ifimni sakemm jgħaddi dak il-moment li t-tifla tiegħek tipperformja fuq dak l-stage mingħajr dubju li l-istress li jkollok ma jkunx ftit. Imma nitolbu l-mulej biex tasal u jekk Alla jrid tagħti performance tajba. Magħna wkoll hawnhekk fil-Eurovision Song Contest hemm kantant oħra Maltija tirrappreżenta lil San Marino, Jessica wkoll li dejjem għamlet ħilitha wkoll biex tipprova tirrappreżenta u tkun fuq dak il-palk tal-Eurovision. Franz, il-fatt ukoll li Jessica issa qiegħda wkoll fuq dak il-palk tal-Eurovision Song nafu wkoll kemm xtaqitha, ovvjament naf għax anke tkellimt magħha kemm qed tuħu gost tgħix din l-esperjenza. Jessica, jien kont naħseb li jien ma naqtax qalbi, imma din ippruvat li vera qatt m'għandek taqta' qalbek, għax naħseb li kkompetit 7 snin infila fil-Festival ta' Malta. Daw l-aħħar sentejn twaddab is-songs u ma għaddewx, u mbagħad il-bambin ipprovda din l-opportunità li kienet ma' 1200 kantant minn mad-dinja kollha, kien hemm ammont sostanzjali anke minn Malta. U terbaħ din il-kompetizzjoni jien kif kellek tgħidha qabel żgur li kont ngħidlek għat-telesman mhux se titlef xejn li tieħu ċansu. Imma mbagħad li tkun hemmhekk jien kont preżenti hu. Li għamlitha mal-11 mal-aħħar 11 ukoll kont kuntent, imma mbagħad tkun hemmhekk u tingħażel hu. Intqal ħafna anka forsi diskors, imma irrid ngħid għaliex anke meta konna Amsterdam kien hemm promotor, jiena literalment rajt il-Jessica u anke lil Christabel jitanqu flimkien ġifieri fil-verità vera qegħdin fl-istess kompetizzjoni fl-istess semifinali. Iżda hemm ħafna ġifieri imħabba bejniethom irridu ngħidu ġifieri il-ħbiberija hemm intom ukoll ħbieb mit-tfulija u x'hekk. Aħna jienu Franz jiena nafu l-xulxin way back 45 sena pratikament, it-tnem mostin, għamilna il-mosta proud bit-tfal tagħna u ta' dan nirringrazzjaw lill-poplu Malti kollu tal-appoġġ kbir li dejjem issapportjaw lil-ulidna. Ġifieri il-mosta qed tispikka dis-sena fil-Eurovision sa għandna żewġ mosti. Aħna il-mosta ġifieri ovvjament di kienet xi ħaġa kbira u naħseb li qatt ma kellna mosti rappreżentana. Kellna ħafna. Sanna tnejn f'daqqa. Kompożituri u awturi kellna aħna mill-mosta li rappreżentawna, ma kantanti ma kellniex mill-mosta. Ġifieri li kellna tnejn f'sena hija xi ħaġa kbira ovvja. X'tixtieq tgħid kemm lil Jessica imma anke lil Christabel inti bħala missier li se tkun qed tara lil bintek tuħu sehem imma anke lill-ambaxxatriċi tiegħek għax inti wkoll wara kollox inti Malti wkoll. Le jien ix-xewqa tiegħi hija ovvja li jekk jista' jkun jgħaddu tnejn għall-finali. Imma ovvjament jien nawguralhom it-tnejn, l-ewwel nett nawgura lil Malta li tkun fil-finali jekk jista' jkun first and foremost. Imma mbagħad it-tifla tiegħi ovvjament qed tirrappreżenta l-Malta kull fejn kienet dejjem issemmi tisem Malta. Jiena rajta il-ħadd fil-Blue Carpet u libsu l-bandira Maltija xi tajb ngħidu magħha hemm kantanta Ġermaniża, ma libsu kienet libsa l-abjad u Jennifer il-kantanta Ġermaniża rapper kienet libsa l-aħmar ġifieri tilha jiena l-bandira Maltija u x'hekk. Vera, awtomatikament tolqotlok lajn u li kienu libsin dawk il-kluri kienu xejdu u Christabel kienet bl-aħmar ukoll ġifieri bis-salib ukoll. U bis-salib ukoll ġifieri. Ovvjament, naħseb li kellna rappreżentanza tajba hawnhekk. Issa ovvjament fidejn il-popli tal-Ewropa u l-ġurija li aħna forsi Jessica dejjem kienet sventurata mal-ġurija. Let's hope li ovvjament l-aħħar kien 50-50 u bil-ġurija ġifieri u l-pubbliku rebħitu. Ġifieri forsi Malta konna daqsxejn sventurati mhux hawnhekk. Let's hope li jibqa' dak it-trendu. ċens,
x'tawgura inti lil Jessica li wkoll hija Maltija tu San Marino ovvja wara kollox l-ambaxxatriċi Maltija Kristabel bintek li se tkun qed tirrappreżenta lil Malta u jiġri x'jiġri rridu ngħidu wkoll li kemm Jessica u anke Kristabel għataw figura tajba anke fost il-ġurnalisti jiġifieri jiena rajt ħafna kummenti pożittivi ħafna speċjalment fuq il-preżentazzjonijiet fuq il-palk. Għax irid ngħid ġifieri qed ngħid li pereżempju Malta kien wieħed mill-iktar pajjiżi li din sena ta' preżentazzjoni wkoll sofistikata fuq il-palk tal-Eurovision. Fuq show li għanda Kristabel u t-tim kollu tagħha naħseb li hija waħda pratikament sabiħa ħafna u qed tiġbed ħafna appoġġ tan-nies minn barra, speċjalment reporters li rapportaw dejjem qed ikun hemm kliem sabiħ ta' tifħir. Rigward jina nawgura lil Jessica minn qalbi kull suċċess f'ħajjitha f'din il-kompetizzjoni u f'affarijiet oħra matul il-ħajja tagħha kemm lilha u kemm lill-Aziza binti Kristabel jalla l-bambin iżomm ideh fuqhom u li tixtieq qalbhom jiġri. Fejn se tkunu taraw il-festival Ġossala? Ġossala. U inti? Ġossala. Kif tkun ħadkanta issa mhux Kristabel inti bintek? Le, ovvjament, jena dak il-ħin l-attenzjoni tkun fokus tu, ġifiri, u titlob li Kemm tibda tħabbad il-qalb. Bla dubju biex ma taqafx hemmhekk. U Vincenz. Tibda teħmar jew? Jiena l-emozzjoni tiġri bija ħafna u nkun emozjonat ħafna u qalbi tibda tħabbad ħafna żgur. Nawgura kull suċċess li l-etnejn li huma. Ekku, ma nistax ngħid iktar, jiġifieri dawn huma żewġ missieriet kburin anke tidher fiċċhom l-emozzjoni u fil-verament nawgurawlhom kemm lil Jessica u anke lil Kristabel. Awguri Malta wara kollox it-tnejn huma Maltin.